Kienu aktar minn 1000 dawk li parteċipaw fil-mixja annwali ta' Pink October. Il-mixja li bdiet minn Pjazza Kavinogolija f'Bormla u ġiet fit-tmiema fi Smart City hija fost sensiela ta' attivitajiet li jsiru fix-xahar ta' Ottubru. Nisa u rġiel lebsin ir-roża inaqdu flimkien għal din il-mixja ban wieħed, dak li titqajjem aktar kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider. Ifhem l-attivitajiet li jsiru għal ġbir ta' dan it-tip huma dejjem importanti, però jiena personali Ottubru huwa sentimentali ħafna lija għal fatt li nagħtu l-ħin tagħna u x'hekk dan jkunu ġeneralment ħdud u fil-għaxijiet, però tajjeb li tagħti. Is-sodisfazzjoni huwa kbir. Aħna l-importanti li noħolqu awareness fuq din il-kampanja u naħseb li di mhux kwestjoni ta' nisa u irġiel, kwestjoni li nkunu solidali lejn ġurġin u fl-istess ħin neħdu pjaċir il-kol flimkien. Ġejt biex nissapporti għal tal-breast cancer u nieħu pjaċir nissapporti mhux tal-breast cancer biss imma kull min għandu bżonn. Fost dawk li attendew għal din il-mixja kien hemm il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern u Mart il-Prim Ministru Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat. B'din tal-aħħar fil-waqt li appellat lil pubbliku biex jipparteċipa fl-attivitajiet li jittellaw f'Ottubru, appellat ukoll biex jagħmlu testijiet neċessarji. Qed nuru l-appoġġ tagħna lil dawk in-nies li bħalissa huma maddejjin minn din il-marda. Fil-fatt anke dolodu hawnhekk hawn nies li se jmorru jibdew il-kimoterapi din il-ġimgħa u jkunu bżonn dak is-support li jħossu dak l-inkoraġġament li iva they can make it. Imma wkoll permezz din l-attività niġbru fondi biex nkunu nistgħu iktar il qudiem ngħadduhom sabiex anke nilqu l-għanijiet tagħna sabiex ikollna aktar apparat avvanzat sabiex imbagħad dak il-pazjenti li jkunu għaddejjin minn din il-marda tingħatalhom l-aktar kura tant li jkun hemm bżonn sabiex kemm jista' jkun jibqgħu jgħixu.